Informat li dal-għodu l-kap tal-oppozizjoni għal li ineħħi l-Community Work Scheme tal-Jobs Plus. Taħseb li din tkun mossaqlija? Jien rajt xi propona l-kap tal-oppozizjoni mhux ħanqa nibda I shoot from the hip li nista' ngħid li dawn il-ħaddiema illi diġà għandna proposti li ħanku qed inħabbruhom fil-jiem li ġejjin li ħajku qegħdin jirrigwardjawhom kif mod sostenibbli mhux noqogħdu nilagħbu bihom jew noqogħdu letteralment the highest bidder, imma kif jafu li zidnilhom il-paga li ġibnihom b'mod li minn 3/4 tal-minimum wage telaw għal minimum wage naraw li dawn jieħdu żieda u din iż-żieda tkun spjegata fil-jiem li ġejjin. Jiġifieri issa ħażina din l-iskema Prim Ministru wara li kontu qed tagħmlu 600 euro minn fuq kulħadd. Ħadbidluha, qed tgħid li ħadbidluha. Mela wara li lkom tagħmlu 600 euro minn fuq kull ħaddiem issa ħadbidluha. Issa ħażina l-iskema Prim Ministru. ħadbidlu għamma li? Metlek xek. Mela xettajt? Metlek xek. Kumlu daqxejn. Xettajdu li ħadbidlu ġifieri qed nifhem sew? Tajjeb ħafna li wieħed isaqsi u jwieġeb stess il-mistoqsija li ħadbidlu ġifieri. Jekk iżżid il-kundizzjoni wieġeb id-domanda. Ħadebqgħu tagħmlu l-ħin fuqhom ġifieri. Aħna se nibqgħu nittrattawhom ta' bnedmin aħjar milli ġew. U hemm dak profit minn fuq dar il-ħaddiema ta' Ministru. Fejn kienu skjavi u tal-inqas tħallsu mhux bħal-ħaddiema tal-istamperija. Grazzi. Tagħmlu dak il-kumment tiegħek Prim Ministru. Daw ħaddiema ta' Prim Ministru, daw